Il-Ministru Michael Falzon et tibqa jiddefendi l kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas Servizzi Soċjali Alfred Min Grixti, dan ftit tal fuq il midja soċjali u wassal messaġġ li ġibet il-kundanna ta' diversi social workers u professjonisti li jaħdmu fis-settur. Naħatijak ma tħoss li Il-dikija xi ħaġa li mhux ma lajċi o Il-pozizjoni ti għajdi ġaħta, fair square ma d tal-kabinet, nasib li dawnu ma veru għaffarijiet seri, l-veru affarijiet li jinteressa u dal-poplu, u mux x-komment li għet jistaj għastasib. Ftit tal jemilu lu għrishti kienqal il-iddajes għal-NGO si li l-immigranti, emżon li naqbdu u narquom. Il-Ministru Michael Falzon iġustifika dak li kiteb Alfred Grishti billi qal li dan kien li sar fil-kapacità individuali tiegħu. Falzon pton xiftit jow il-sarkastiku għalli li bil komment li għadda Alfred Grishti jek xejn li xiuħut jimlew il-gazzetti. Ek ma mar xejn, Alfred forsi irna xiru jien li jimlew il-gazzetti. Kien kollox Covid, Covid, sibna ma u ktibna ftit fuq. Fil-bidu ta' din il-ġimma, il-kap tal-Partit Nazjonalista Eidrin Delija ikkondanna l-mod kif din il-kwistjoni ġiet ipolitiġizzata fejn nisqrib il-Partit Laburista ipruvaw jagħmlu kapital minn din is-sitwazzjoni ta' delikata.